find a way. Dinosawri jissiltu fi Pjazza San George fil-Belt Valletta fil-waqt li oħrajn jiġru mat-toroq tal-kapitali Maltija u jaqbżu minn bejt għal ieħor. Dawn huma x-xeni li ddominaw it-trailer ġdid li ħareġ għall-aħħar film ta' Jurassic World bit-titlu Jurassic World Dominion. Trailer li ħareġ il-ħamis fil-għaxija u li sa issa rawh il fuq minn 10 miljun ruħ minn madwar id-dinja kollha. Bosta kienu ħerqana jistennew din l-ewwel toma ta' dan il-film li propju qed ikun deskritt bħala wieħed li se jara s-separju fuq il-Jurassic Universe fejn fihom ilhom joħorġu films sa mill-1993. Fil-fatt dan il-film se jkun qed jinvolvi l-atturi prinċipali tal-ewwel films ta' Jurassic Park, Sam Neill u Laura Dern, huma se jkunu akkumpanjati wkoll mal-istilla tal-films moderni ta' Jurassic World Chris Pratt. Madankollu dak li jagħmel dan il-film tant partikolari speċjalment għalina l-Maltin huma x-xeni li jinvolvi e kif partijiet ewlenin minnu nħadmu f'pajjiżna. Fil-fatt fit-trailer ta' dan il-film jidhru wkoll pjanċi tal-vetturi Maltin kif ukoll bnadar ta' Malta li jkomplu jżidu mad-dera awtentika ta' pajjiżna. L-isfond ta' pajjiżna fil-film se jkun qed jidher f'xeni miġbuda fil-Belt Valletta, il-Birgu, il-Mellieħa u Pembroke fejn li rekordjar tagħhom sar fis-sajf tal-2020. Kienu bosta li jassistew għal ġbit ta' dan il-film fit-toroq tal-Belt Valletta u l-Furjana, fosthom ix-xena li fiha l-karattru ewlieni interpretat minn Chris Pratt jidheresu il-mutur waqt li ġi segwit minn dinosawri. Din hija l-ewwel darba li Malta se jkollha parti ewlenija film blockbuster u mhux sempliċiment isservi bħala sfond minn flok pajjiż ieħor. B'reazzjoni għal dan it-trailer li kellu reazzjonijiet mill-aqwa mal-ewwel sigħet li ħareġ, il-Kummissarju tal-Films Johan Grech irringrazzja lid-Direttur Colin Trevorrow talli għażel il-pajjiżna biex jixbet il-produzzjoni tiegħu. Fuq il-medja soċjali l-Kummissarju tal-Films qal li għall-ewwel darba Malta se tkun parti mill-istorja ta' dan il-film. Il-film Jurassic World Dominion kellu budget tal-fuq minn 127 miljun euro. Oriġinarjament il-film kien maħsub biex jorqod is-swali ta' ċinema matul is-sajf tas-sena li għaddiet, iżda minħabba l-pandemija ġie pospost għal din is-sena. Jurassic World Dominion mistenni joħroġ fis-swali ta' ċinema f'Ġunju li ġej.